Matul il-lejl li għadda eluf ta' familji reġgħu esperjenzaw qtuħ fil-provvista tad-dawl hekk kif numru ta' lokalitajiet spiċċaw fid-dlam ċappa bil-kriżi tad-dawl tidħol issa fit-tielet ġimgħa tagħha. Dan kien it-tieni lejl konsekuttiv li fih kien hemm qtuħ fil-provvista għal ftit sigħat bid-dawl jerġa' jiġi lura matul il-lejl. Il-lokalitajiet li ġew affettwati minn dan il-qtuħ kienu Ħalbalzan, Ħalqormi, Limsida, Il-Belt u Birkirkara, filwaqt li f'xi postijiet kien hemm qtuħ anke fil-provvista tal-ilma. Il-Partit Nazzjonalista ilu 15 li sejħ lill-Gvern sabiex jagħti priorità lil din il-kriżi nazzjonali u jlaqqa l-Parlament b'urġenza, iżda Robert Abela rrifjuta din is-sejħa. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista stess ħareġ bi proposti ċari għal dan is-settur illi jinkludu investiment fin-netwerk ta' distribuzzjoni tad-dawl, sistema li tanalizza żoni fejn hemm voltaġġ baxx u xejriet tal-konsum, tkun imposta rata ta' disponibilità tal-elettriku, issir reviżjoni fil-proċess tal-procurement tal-Enemalta, inċentivi għal binjiet b'livell għoli ta' effiċjenza fl-enerġija, inċentivi biex soqfa ta' binjiet tal-Gvern jintużaw għal ġenerazzjoni ta' enerġija alternattiva, installazzjoni ta' batteries biex tissaħħaħ il-qawwa tal-grid nazzjonali, jiddaħlu rati orħos għal ħinijiet off-peak u li jkun liberalizzat is-suq tad-distribuzzjoni tal-enerġija. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed isostni li dawn il-proposti huma kruċjali sabiex il-pajjiż jimxi l quddiem minn din il-kriżi.